Il-ħanut il-mafkar Gift Box fi triq it-tabib Nikola Zammit fis-Siġġiewi, proprjetà tal-Kunsilliera Nazzjonalista Francine Farrugia li qed tiġi akkużata bi frodi ta' iżjed minn 2.3 miljun euro, il-ġimgħa filgħodu nżamm magħluq iżda nfetaħ aktar tard wara rapporti fil-midja dwar dan. Il-ħanut li jirriżulta li Farrugia fetħitu fl-aħħar xhur ukoll jospita ferra tal-uffiċċju postali bil-Malta Post tikkonferma li s-servizz tagħha minn hawnhekk issa hu temporanjament sospiż u mhux mistenni jerġa' jopera sa qabel ġimagħtejn oħra. Is-Siġġiewin ukoll kienu jinsabu xxokkjati bl-aħbar tal-ħamis fil-qorti. U dan mhux l-inqas minħabba l-fatt li Francine Farrugia flimkien mas-Sindku Julian Borch u l-bqija tal-kandidati li kontestaw l-elezzjoni tal-Kunsilli s-sena l-oħra kienu għamlu kampanja sħiħa jwedu tmexxija serja, trasparenti u kontabbli. Dak iż-żmien huma u l-kap de facto nazzjonalista Carola Aquilina ukoll għamlu kampanja qalila kontra l-Ministru Rodrigue Galdés dwar il-proġett tal-akkomodazzjoni soċjali fis-Siġġiewi fejn saħansitra tressqu numru ta' rikorsi mill-PN. One News żar il-lokalità u b'mod speċifiku il-ħanut li nfetaħ minn Francine Farrugia u għat li allegatament kienet diġà qed twettaq il-miżappropriazzjoni ta' iżjed minn 2.3 miljun euro mill-Lemcast fejn kellha rwol ta' manager fit-taqsima tas-salarji u kienet qed tgħix ħajja mill-aktar lussuża. Il-ħanut qrib l-iskola tal-lokal jitmexxa minn żewġ impjegati ingaġġati mill-Kunsilliera Nazzjonalista li alternaw bejniethom filgħodu u wara nofsinhar. Tħanna fil-ħanut nistaqsu lil ħaddiema li nsertajna iżda mal-irfisna l-adba din daħlet tiġri f'kamra u nagħlqet ġewwa. Meta nfetaħ ħanut, Sinjura? Staqsejna wkoll kif il-ħanut infetaħ wara l-istqarrija tal-Malta Post tafżad bl-eluq tiegħu iżda bqajna bla tweġiba. Jiġifieri ma tafx għax il-Malta Post qalet li dan is-sab office tagħha u magħluq illum u inti ftaħt tax-xogħol? Is-servizz tal-posta li Francine Farrugia bdiet toffri fis-Siġġiewi min-negozju tagħha kien anke reklamat mid-deputat nazzjonalista Ryan Kallus. Fil-qorti, il-Kunsilliera tas-Siġġiewi u kandidata nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali li baqgħet tinżamm arrestata fil-faċilità korrettiva ta' Kordin ġiet akkużata li tat lilha nnifisha paga doppja minn Settembru tal-2023 sa Mejju li għadda. Mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija ħareġ ukoll li fil-kontijiet bankarji tagħha trasferit is-somma ta' 422,420 euro waqt li 1.9 miljun euro oħra ġew depożitati fil-kont personali ta' Revolut. Fil-investigazzjonijiet tagħha, il-Pulizija konfermat li Farrugia wkoll xtrat diversi proprjetajiet, vetturi, ħwejjeġ u affarijiet ta' lussu. Fost l-oħrajn, ingħad fil-qorti li anke nefqet aktar minn 100,000 euro fl-istabbiliment lussuż ta' Harrods f'Londra f'okkażjoni partikolari. Fir-residenza tagħha, il-Pulizija sabet kollezzjoni impressjonanti ta' ħwejjeġ, ġiżirajjen, handbags u nuċċalijiet, il-koll tad-ditti. Fost l-oħrajn, ġiżirana partikolari nstabet li kienet tiswa iżjed minn 5,000 euro. Instabu wkoll konvenji ġodda ta' proprjetajiet li l-Pulizija lanqas kienu għadhom jafu bihom waqt li feċ pagament ta' 200,000 euro lil notar mill-kont tagħha fuq Revolut. Sa dan it-tant mat-Times, Lemcast ħabbret li Francine Farrugia ġiet sospiża minnu fih mix-xogħol waqt li qed jsir ukoll audit estern.